Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Jeżies illum il-Knisja fil-waqt li qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju ta' għar-Ruħ qegħdin nużammit, il-Knisja llum tiċċelebra festa għażiża tal-Verġni Mbierka, il-festa tal-preżentazzjoni ta' Marija fit-Tempju. Fil-waqt li narfu in-noqqasijiet tagħna hija wħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej, qegħdin nagħtu ġieħ lill-Verġni Imqazza Marija, aħna u niċċelebraw it-tifkira glorjuża tagħha. Bit-talb tagħha għamel li aħna wkoll nieħdu bħala mill-milja tal-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktieb tal-profeta Zakkarija. Għajjed bil-ferħ unfex flena bint Sion, għalli xarani ġej biex nammar f'nofsok, oraklu tal-mulej. U kotra kbira ta' ġnus jinaqdu dikinar mal-mulej. U ma jkunu l-poplu tiegħi u jiena nammar f'nofsok. Imbagħad inti taraf lill-mulej tal-eżerċti batni għandek. U l-mulej jieħu l-ġuda bħala semu mill-wirt fl-Art Imqazza u jerġa' jaħtar lil Ġerusalemm. Żommu skiet quddiem il-mulej, intom il-ħajjin il-koll, għax tembaħ mill-amara mqazza tiegħu. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lil Alla. Assam responsorjali nwieġbu, ħinja int, Verġni Marija, li ġibt fid-dinja il-bin il-Missier Etern, ngħidu. Ħinja int, Verġni Marija, li ġibt fid-dinja il-bin il-Missier Etern. Ruħ itfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, min issa l-qudiem kull nisel isejjaħ li ħinja, inwieġbu. Ħinja int, Verġni Marija, li ġibt fid-dinja il-bin il-Missier Etern. Għax is-Setani għamel miegħu ħwejjeġ kbar, Qaddis u l-isem tiegħu. Iħnina tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu, inwieġbu. Ħinja int, Verġni Marija, li ġibt fid-dinja il-bin il-Missier Etern. U wera l-qawwa ta' driju, xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u olla ċkejknin. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ u l-onja bathom il-barra b'xejn, inwieġbu. Ħinja int, Verġni Marija, li ġibt fid-dinja il-bin il-Missier Etern. Ħaħseb Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħinina tiegħu bħalma wieħed lill-missirijietna bris Abram u nislu għal dejjem, inwieġbu. Ħinja int, Verġni Marija, li ġibt fid-dinja il-bin il-Missier Etern. Inqumu bil-wifq għall-kelma tal-Evanġelju. Ħinja dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jħarsuha. Il-mulej ma'kom.
Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien kif kien għadu qiegħed ikellem lin-nies, ġew ommu u ħutu u waqfu barra u fittxew li jkellmuh. Xi ħadd qallu: ara ommok u ħutek qegħdin barra jfittxu li jkellmuk. Iżda hu wieġeb lil dak li kellmu u qallu: min hi ommi u min huma ħuti? Imbagħad mett idu lejn id-dixxiepli tiegħu u qal: dawn ara huma ommi u ħuti, għax kull min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smewwiet, dak huwa aħija, oħti u ommi. Il-kelma tal-mulej. Dal-Vanġilu iżjes f'din il-festa għażiża tal-preżentazzjoni ta' Marija fit-Tempju, festa li għandha l-oriġini tagħha fir-rakkont li nsibu fil-kotba apokrifi li mhumiex il-Vanġeli. Il-Knisja ma taċċettahomx bħala kotba li huma imnebħa mill-Ispirtu Santu, però kotba li fihom ċertu anke valur storiku. L-ewwel ħaġa tajjeb ngħidu li wieħed mill-kummenti komuni tal-Padri tal-Knisja fuq din il-festa hija propju din. Marija tidħol fit-Tempju, ippreżentata fit-Tempju biex hi issir it-Tempju ta' Alla. Marija kif nafu hija l-Omm ta' Alla, dik li nislet lil Kristu f'ġufa. Il-Vanġelu tal-lum wieħed jista' jinterpretah li kważi Ġesu mhuwiex jagħti każ ta' ommu, għaliex qiegħed jippriedka, qiegħed jgħallem u jiġu jgħidulu isma' hawn ommok u ħutek. Ġifieri anke din fil-mentalità ludija ħutek ma jfissirx ħutek propja tad-demm u l-laħam mill-istess omm, mill-istess missier. Ħutek ifisser il-qraba tiegħek, ir-razza tiegħek. U Ġesu kif iweġibhom? Min huma ommi u ħuti? Huma dawk li jagħmlu ir-rieda ta' missieri, dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla. Interessanti kif Ġesu fil-Vanġeli kollha qatt ma jgħajjat lill-ommu ma nsibuhiex din il-kelma. Ġesu dejjem isejħilha il-mara. Għaliex? Għax kellu xi nuqqas ta' rispett lejn ommu? Altru, anke dan il-Vanġelu. Dan il-Vanġelu Ġesu jeżalta lill-ommu u jfaħħar lill-ommu mhux tant għax kienet dik li nislitu f'ġufa u welditu, imma jfaħħar lill-ommu għax hi l-ewwel waħda aktar minn kulħadd, għalhekk hija il-ħienja, il-mara ferħana, il-mara realizzata fija nfisha li tagħmel ir-rieda tal-missier. F'kelma waħda Ġesu qed jgħidilna ommi ta' min iħobba, ta' min jirrespitta, ta' min iħares lejja, ta' min ifaħħara
mhux għaliex ommi, imma għaliex ħaddaqsa ma emmen il-kelma ta' Alla. U hawnhekk Ġesu jispiċċa l-Vanġelu billi jgħidilna għax kull min jagħmel ir-rieda ta' missieri dak huwa ħija, oħti u ommi. Min huma in-nies ta' Ġesu? Min hija r-razza biex ngħidu hekk ta' Ġesu? Huma dawk li jgħixu il-kelma tal-missier. Huma dawk li jisimgħuha kif qegħdin nagħmlu dalgħodu aħna, imma mbagħad xi noħorġu minn hawn irridu nagħmlu l-ħila tagħna bil-qawwa tal-Ispirtu biex dak li smajna ngħixuh. U bekk ukoll allura jiena u int nistgħu nissejħu il-qraba ta' Ġesu, nistgħu nissejħu l-aħwa ta' Ġesu. Ejjew nitolbu ilha din il-grazzja l-Madonna. Li aħna nkunu nagħmlu parti tas-sew minn din il-familja ta' Ġesu. Li aħna nkunu nies li nemmnu u nibnu ħajjitna fuq il-kelma tiegħu. Ħut jeżies fl-istqarrija li jagħmlilna il-mulej Ġesu u fl-istedina biex aħna stess insiru tempju ta' Alla li fina huwa jammar, ejjew minn qalbna u fomna irresqulu it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej Ġesu biex tieqaf mal-Knisja tiegħek ħalli mmexxija mill-Ispirtu Santu tkompli twassal kelma tiegħek li tagħti l-ħajja lill-bnedmin kollha. Nitolbuk mulej għall-mexxija tad-dinja sabiex jibnu u jieħdu d-deċiżjonijiet tagħhom imdawlin mill-kelma tiegħek. Għax hija biss il-kelma tiegħek li tnissel il-paċi u s-sliem fil-qalb ta' kull bniedem. Nitolbuk mulej għalina il-koll. Għamel li nkunu parti mill-familja tiegħek. Il-familja ta' dawk li jisimgħu il-kelma u jagħmlu l-ħila tagħhom li jgħixuha. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju inti tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għamel li kull familja tkun tassew tempju ċkejken fejn il-kelma tiegħek hija mismuma u mgħixha. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna, partikolarment hekk nofru lil ħutna il-morda, il-mulej biex iberikhom jagħtihom dak kollu li huwa meħtieġ fuq kollox li jħossuhom tassew li huma parti mill-familja ta' Ġesu. Il-qa missier għaddejs din il-kelma li inti joftajtna. Kompli dawwalna, offrilna l-Ispirtu tiegħek sabiex fid-djufija tagħna jenna ngħixu u nibnu ħajjitna fuq ir-rieda tal-missier kif għamlet il-Verġni Mqazza Marija. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ferħanin bil-festa ta' ibnek se nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir biex b'din il-qima qaddisa u l-grazzja tiegħek niksbu dejjem iżjed il-frott tal-fidwa tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżoħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Infaħruk, imbirkuk u nxandru il-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni li nislet lill-liben waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat lid-dinja id-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Siedna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat tas-sema, flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom bil-qima intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħaj il-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġerad il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu
kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix tħol taħt is-saf tiegħi. Iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Nitolbu. Rċivina mulej sagramenti tas-sema. Fiċċo kontana nitolbuk biex ikun jisħoq ilna post fil-mejda tiegħek ta' dejjem, aħna li bil-qima kollha qegħdin nagħmlu l-festa tal-Imqazza Verġni Marija bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ngħidu tliet Ava Marijiet hekk kullhom nitolbuha l-Omna Marija tenna biex aħna bħala nkunu tassew tempju ta' Alla. Persuni li nilqgħu il-Alla billi ngħixu il-kelma tiegħu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna